Inkontru l-Almanak Kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Ċelebrazzjonijiet ta' mużika qalb in-natura jirritornaw f'edizzjoni oħra tal-Festival Earth Garden li għall-ewwel darba jinkludi sezzjoni iddedikata għat-tfal u l-familji. Argument bejn żewġ titfal iwassal għall-konflitt eżorbitanti bejn il-ġenituri tagħhom fi dram komiku God of Carnage, riflessjoni fuq id-dinamika tas-soċjetà moderna. Il-Festival Internazzjonali tal-Arti jirritorna għal darb'oħra b'firxa ta' spettakli ta' sfin u mużika fi bnati diversi madwar il-Belt Valletta. Mill-mundanità ta' kuljum sal-kobor ta' dak storiku, meravigljuż u bibliku. Fabricate, Gabriel Buttigieg jerġa' jfassal il-miti greco-rumani minn Otibus sa' Ovidju u jsawabhom.